جبارتنا في مكين مولاي كلمتك مقدسة طالب ودالينا قد بالجسم تبلك ماي فين ملي مهابة فين ميلادا امتا مارين تمولاي امين تشفيرو. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familja Florjan. Ħuti Jeżies illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Filippo Neri, saċerdot li twieled ġewwa Firenze imma mbagħad iddedika il-ħajja saċerdotali kollha tiegħu ġewwa Ruma, fejn huwa waqqaf ukoll grupp li jieħdu ħsieb il-foqra, imma fuq kollox iddedika għat-tagħlim partikolarment fost iż-żgħażagħ u ż-żgħażagħ ta' familji foqra. Kienu infatti li għadhom jeżistu sal-lum waqqaf dawk li jsejħulhom l-oratorji Romani. Ejjew għalhekk illum aħna wkoll ninaqdu dan it-tifħir lill-Alla tal-li joġbu dejjem matul iż-żminijiet jibgħat rajja qaddisa biex jieħdu ħsieb il-merħla tiegħu. Partikolarment illum nitolbu il-Mulej biex jagħtina aktar vokazzjonijiet biex iż-żgħażagħ tagħna jarfu jisimgħu il-vuċi tiegħu. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra lill-Alla. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, Inti dejjem u f'kull żmien tolli l-qaddejja fidili tiegħek fil-glorja tal-qaddisin. Fit-tiba tiegħek għatina li aħna nitħeġġu b'dak in-nar tal-Ispirtu Santu li bih tkebset b'mod tal-għaġeb il-qalb ta' San Filippo Neri. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien minn Mileto, Pawlu bagħat isejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu. Meta waslu għandhom qalilhom: Intom stess tafu kif jiena ġibt ruħi kemm domt magħkom minn dakinhar li jirfist l-ewwel darba fl-Asja, kif dejt lil Mulej bl-umiltà kollha bid-dmugħ u bit-tiġrib li fih ħsibt ruħi minħabba it-tnassis tal-Lut. Qatt ma bżajt nurikom dak li hu ta' fejda għalikom u nagħallimkom kemm fil-beraħ u kemm fid-djar u nwissri l-Lut u lill-Griegi li għandhom jindmu u jduru lejn Alla u jemmnu fil-Mulej Ġesu. U issa araw, jiena imġiel mill-Ispirtu sejjer Ġerusalemm bla ma naf x'se jgħaddi minn għalija hemmhekk. Naf biss li l-Ispirtu Santu urini f'kull belt li hemm jistennewni ħabs u dbatija. Iżda jien illi ħajti xejn ma nqisha għażiża għalija, jekk mhux biex intemm il-mixja tiegħi u l-ministeru li ħadd mingħand il-Mulej Ġesu, jiġifieri li nagħti xhieda tal-Evanġelju tal-grazzja t'Alla. U issa jiena naf li jintom il-koll li foskom għaddejt inxandar is-saltna
mintomx se taraw wiċċi aktar. Għalhekk nistqar qudiemkom illum li jien minix ħati tal-ħsara li tistgħu iġġarbu, għax jiena qatt ma bżajt nurikom dak kollu li Alla irid minnkom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Xita bil-kotra inti battu Alla, fuq l-art il-wirt tiegħek, u meta kienet bilaċ intħejjita lil poplu tiegħek għammar fija fit-tjubitek u Alla għal fqajjar ħejjejta. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Imbirek sit il-mulej minn jum għal ieħor, jieħu ħsiebna Alla is-Salvatur tagħna. Alla tagħna u Alla li salvana, il-mulej sidna mill-mewt jeħlisna. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Alleluja, alleluja. Jiena nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema u qal: Missier, waslet is-sija. Għati glorja lill-ibnek biex l-iben jagħti glorja lilek. Bħalma inti tajtu s-seta fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk li inti fdajtlu. Din hi l-ħajja ta' dejjem, li jarfu lilek Alla waħdek u veru u lil Ġesu Kristu li inti bat. Jiena jglorifikajt lilek fuq l-art billi temmejt ix-xogħol li tajtni nagħmel. U issa Missier, iglorifika lili għandek bil-glorja li kelli miegħek qabel ma kienet id-dinja. Jiena għarraft ismek lil bnedmin li inti tajtni mid-dinja, kienu tiegħek u inti tajthom lili u huma ħarsu kelmtek. Issa jafu li dak kollu li tajtni ġej minnek, għaliex il-kliem li inti tajt lili jiena tajtu lilhom u huma laqgħuh u għarfu ta' bilħaq li jiena ħriġt minnek u emnu li inti batni. Jiena għalihom nitlob, ma nitlobx għad-dinja imma l dawk li inti tajtni, għax huma tiegħek, u dak kollu li huwa tiegħi huwa tiegħek, u dak li huwa tiegħek huwa tiegħi, u jien glorifikat permezz tagħhom. Jien m'għadniex aktar fid-dinja, iżda huma għadhom fid-dinja u jiena ġej għandek. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Din is-silta meħuda mill-kapitlu 17 ta' San Ġwan hija parti mit-talba sabiħa li Kristu jagħmel propju fl-aħħar ikla mad-dixxipli tiegħu. U hawnhekk il-mulej Ġesu qiegħed jitlob lill-Missier biex jigglorifikah, ġifieri jurih il-glorja tiegħu, juri l-imħabba li hemm bejnu u bejn il-Missier. U l-mulej Ġesu jgħid ċaru tont li huwa sejjer jitlob, qiegħed jagħti ħajtu mhux tant għad-dinja imma l dawk li huma tiegħu. U xi tfisser tkun ta' Kristu, tkun tal-Missier. Kif qgħid Ġesu f'din it-talba, huma ħarsu kelmtek, għaliex il-kliem li inti tajtni jiena tajthom lilhom u huma laqgħuh u għarfuh. Dan huwa eżjes li tfisser li nkunu insara. Fisser li nkunu nies li nilqgħu il-kelma ta' Alla f'ħajjitna. Id-dinja ma tilqgħux.
Infatti San Ġwan fil-bidunet, fil-prologu, l-ewwel ftit sentenzi tal-Vanġelu tiegħu dan kollu jiġbru f'sentenza waħda. Ġie fid-dinja u niesu ma laqgħuhx, imma dawk li laqgħuh tawhom is-seta li jsiru uliet ta' Alla. Ejjew nitolbu l-Ispirtu Santu sabiex jagħtina din il-qawwa. Ħalli aħna il-kelma ta' Ġesu ma nisemgħuhiex biss minn widna u toħroġ mill-oħra, imma meta nisemgħuha inħalluha tinżel fil-qalb tagħna, nożżuha f'qalbna u inħalluha ddawwal u tmexxi il-ħajja tagħna ta' kuljum. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Jew jeżies inresqu it-talb tagħna lil Alla l-Missier. Hekk bħallum propju 30 sena ilu. Il-Papa Għaddejs San Ġwanni Pawlu t-tieni żar dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pino. U kien huwa stess li talabna biex il-Madonna ta' Pino nitolbuha u nsejħula bħala s-sultana tal-familja. Jew nitolbu għalhekk il-Mulej Ġesu biex jagħtina l-Ispirtu Qaddis tiegħu. Ħalli mill-Knisja jagħmel familja waħda ta' uliet li jibnu ħajjithom fuq il-kelma ta' Alla. Nitolbuk Mulej għaż-żgħażagħ tagħna bl-interċessjoni ta' San Filippo Neri, kif ukoll bl-interċessjoni ta' San Ġwanni Pawlu t-tieni, żewġ rajja qaddisa li ddedikaw ħajjithom għaż-żgħażagħ. Għatihom Mulej din il-qawwa l-żgħażagħ tagħna biex ma jibżgħux iwieġbu b'ħeġġa u b'fiduċja għas-sejħat li inti tagħmlilhom. Nitolbuk Mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għamel li huma jimxu fuq il-kelma tiegħek. Nitolbuk Mulej għal morda tagħna, għal dawk li qegħdin ibatu jew qed iħossuhom weħidhom. Għamel Mulej li jsibu persuni lesti li jilqowhom u juruhom l-imħabba li tant jeħtieġu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' Mulej għażiż it-talba ta' din il-familja li inti qiegħed turija l-imħabba tiegħek. Dewwaqna imħabbtek, qawwina fl-imħabba tagħna lejk biex bil-għajnuna tal-Ispirtu aħna wkoll nkunu xhieda ta' dak li nemmnu. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħi glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ta' tieba bla qies San Filippo Neri
inti qritt il-bniedem il-qadim u sawwart il-ġdid, maħluq skont ix-xbija tiegħek. Fil-ħniena tiegħek ġeddet ukoll lilna biex is-sagrifiċċju li lilek tant jogħġbok nofruhulek kif jixraq vittma ta' tpattija bibnek Ġesu Kristu Sidna u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U li qam mill-mewt wera lilu nnifsu bid-dijer lid-dixxipli kollha tiegħu u qudiemhom tela' is-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena mas-sitat tal-anġli jinżlu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin imqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew ħuti nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum atina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jixħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama dejjem fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, bil-qawwa ta' dan is-sagrament, mexxina bla qiegħda fit-triq ta' imħabtek fuq l-eżempju ta' San Filippu Neri u kompli l-opra tajba li bdejt fina sa ma temma għal jum ta' Kristu Ġesu ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kejjew flimkien ngħidu tlieta Vamarijiet lill-Omna Marija partikolarment illum impoġġu taħt il-mant tagħha lit-tfal u liż-żgħażagħ kollha tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Mor komplu nejxu fil-paċi u fl-imħabba ta' Alla.